Tajt millum ħan nirtornaw lura lejn il-Vanġelu skont Mattew u se naddu flimkien il-diskors l-aktar famuż ta' Sidna Ġesu imsejjaħ il-priedka fuq il-muntanja. U se naqraw biss illum l-ewwel 3 versi. Issa kif Ġesu ra il-folol tela fuq il-muntanja u wara li intasab bil-qiegħda resqu lejh id-dixxipli tiegħu u fetaħ fommu u għabad jgħallimhom bil-qal imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jisaltnet ismawiet. Rudurak ħaj mis-sir tal-li inti s-sultan rinjanti kif għadna kif qrajna mis-salm, salm il-jurina inti sovran fuq il-natura, fuq il-ħwejġ kollha li inti għamilt għax minnek bik u għalik u maħwejġ kollha. Grazzi mis-sir il-permezz ta' ibnek Ġesu Kristu inti wkoll qarribna lejk, irrikonċiljajtna miegħek innifsek u issa bl-ispirtu għaddis tiegħek qiegħed tallimna u tħarriġna sabiex nimxu fil-modijiet tiegħu. Dak illi aħna nsejħu lill-Mgħallem u s-Sid tagħna. Għamel mulej li nindirizzaw hekk mhux b'formalità, mhux b'ipokrizija, mhux bid-drawwa, imma ġenwinament mill-qalb. Illi nħarsu lejh bħala dak li jikmanda, li dderiġi, li jordnalna ħajjitna kollha fl-oqsma kollha tagħha, fir-relazzjonijiet kollha tagħna ma' xulxin u miegħek supremament. U għalhekk nitolbuk mulej biex bl-erf minn fuq aħna nifmu di l-ewwel sentenza tiegħu matul dan id-diskors. Ejna mulej ħalli jirnexxielna naħbu kelmtu fi qlubna sabiex il-mixja tagħna quddiemek tkun waħda aċċettabbli u li ta' bilħaq toġbok. U dan tolbuh f'ismu u għall-glorja tiegħu. Amen. Mattew indirizza l-Evanġelu tiegħu primarjament lill-udjenza ludija. Tajjeb, infatti naħsbu illi l-ewwel kitbu bl-Aramajk bil-lingwa tal-Lut, imbagħad qalbu għall-Grek ma nafux. Ja sempliċement spekulazzjoni, aħna għandna il-Vanġelu kif inhu illum u Mattew allura huwa fl-interess tiegħu illi jiġbed in-nies jattira lin-nies lejn Ġesu il-Messija tagħhom. U matul il-Vanġelu jagħmel xi ħaġa interessanti ħafna. Qabbel lil Ġesu ma' Mosè. Mosè għal-Lut kien kollox vera, kien il-feddej tagħhom, dak li tom il-liġi, u anke naraw mill-bidu illi mit-twelid tagħhom ta' Mosè u ta' Ġesu sar attentat fuq ħajjithom, niftakru għadi. Ukoll kienu maħruġin mill-Eġittu, it-tnejn huma, it-tnejn għamlu mirakli stupendi, it-tnejn samu għal 40 ġurnata, u Mosè huwa l-aktar magħruf għajdu li jintom li irċieva il-liġi talla minn fuq il-Muntanja Sinaj biex imbagħad jagħtiha lin-nies. Hawnhekk issa Mattew irid jurina illi Ġesu mhux biss tagħna l-liġi imma jurina dik hija l-liġi tiegħu. Bħala s-Sid Suprem Ġesu huwa l-leġislatur innifsu. U matul din il-priedka se ifisserilna u jgħidilna kif għandna ngħixuha. L-awtur Mattew jibni l-Vanġelu tiegħu jagħtina 5 diskorsi twal ta' Ġesu. Iservuna qishom 5 pilastri f'din il-binja tiegħu u dana u l-priedka fuq il-muntanja hija l-iktar waħda famuża, magħrufa u mhux ta' bxejn. Il għaliex hawnhekk qegħdin naraw illi Kristu huwa il-Mosè ġdid u ikbar minnu. U ikbar minnu. Il għaliex Mosè nnifsu kien qal lil-Lut illi Alla għad għajmilkom profeta bħali minn fostkom, minn ħudkom stess, lilu isimgħu. Da kollu skont dak li inti xtaqt mill-murjala tiegħek f'Ħoreb f'nar il-laqa billiet tħallinix nerġa' nisma' leħen il-murjala tiegħi lanqas ħallin nara iżjed dan in-nar kbir li m'ammutx. Il-mulej qal li sewwa tkellmu
inqajmilhom profeta minn fost ħudkom bħalek u nqiegħed kliem f'ommu u jgħidilkom dak kollu li nordnalu. U jżid jgħid li dawk in-nies li ma jisimgħux mill-leħnu Alla jitlobhom kont tagħhom. Ġesu huwa il-Mosè l-ġdid u ikbar minnu huwa l-Profeta Suprem. U dana għandna prova tiegħu meta Ġesu kien trasfigurat fuq il-muntanja u deru Elija u Mosè jitkellmu miegħu dwar il-passjoni li kellu isofri f'Ġerusalemm. Finalment id-dixxipli raw lil Ġesu waħdu. Wara li Alla qalilhom dan u ibn il-maħbub isimgħu lilu. Ġifieri f'ċertu sens Ġesu jitfi il-profeti u lil-Mosè u dak kollu li ġara u ingħad qabel isib il-milja tiegħu f'sidna Ġesu. Ġesu għatta l-ministeru tiegħu ifejjaq diversi fejqan fiżiku u mirakli oħrajn, però aktar minn hekk Ġesu kien jgħallem u kien magħruf bħala profeta mibgħut mingħand Alla, kellu messaġġ mingħand Alla. U din kif għadna hija l-pridka fuq il-muntanja illi hija diskors twil ħafna. Mosè Mattew ikkompilah ġabru biex jurina illi aħna bħala dixxipli, bħala studenti, bħala allievi ta' Ġesu li nsejħulu Mgħallem u x'vera. Għandna nagħtu każ u nordnaw ħajjitna skont it-tagħlim tiegħu. Dil-priedka hija tnedija klassika tal-etika f'Saltnet Alla. Il-Kristjani issa Alla ittrasferihom fis-saltna tiegħu. Kif se nġibu ruħna? X'se nagħmlu? Kif għandna nimxu? Ġesu jgħidilna eżattament f'din il-priedka tiegħu. Dil-priedka tiddeskrivi l-qalb, x'qalb, x'attitudni, x'atteġġjament għandu jkollna ma' Alla, il-mentalità tagħna, il-perspettiva tagħna fuq il-ħajja. Kif naraw l-affarijiet, il-valuri tagħna, x'valuri għandna inħadnu u napprezzaw. Ġesu din il-priedka qed jikkonvinċina li jrid dixxipli leali lejh. Mhux sempliċement il-folol entużjastiċi. Ġesu kellu ħafna folol li kienu ifittxuh ħafna drabi b'motivi inferjuri. Jew biex ifejq il-morda tagħhom, però Ġesu ried dejjem dixxipli. Nies illi eventwalment isiru jixbħuh fil-karattru. Il-priedka fuq il-muntanja jew ukoll espożizzjoni awtorevoli b'awtorità ġifieri mhix take it or leave it. Imma jekk la darba narfu li Ġesu huwa s-Sit Suprem, il-ħalliq tagħna li żarna fuq dil-pjaneta għandna nagħtu widen. Għandna nagħtu każ x'qiegħed jgħid. Fl-istess ħin ukoll Ġesu fil-waqt li jitkellem b'awtorità u jordnanna kif għandna nġibu ruħna, fl-istess ħin jattakka il-fariżejiżmu ta' żmienu, il-legaliżmu, l-idea falsa li inti tista' issalva billi tgħix tajjeb. F'din il-priedka Ġesu jikkonvinċina li dak il-metodu ma jaħdimx. Dak il-metodu ma jaħdimx. Għaliex jgħidilna ċertu affarijiet illi huwa impossibbli għalina illi nosservawhom. Mhux biex jaqtalna qalbna, imma biex jurina illi salvazzjoni mhix ġejja minn nfusna, imma hija għotja mingħand Alla. Matul din il-priedka Ġesu pereżempju jgħid kunu mel intom perfetti bħalma missierkom fis-smawitu perfett. Li hija evidentament impossibbli li nilħquha hawnhekk. Frattant Ġesu jordnalna biex nimmiraw lejn din il-perfezzjoni. Kunu mel intom perfetti bħalma missierkom fis-smawiet huwa perfett. Matul dil-priedka naraw il-Ġesu li mhux biss jgħidilna dwar il-kondotta esterna, meta nagħtu l-karità, meta nsumu, meta nitolbu, tajjeb, imma wkoll il-motivi, ir-raġunijiet fil-qalb, għalfejn qed tagħmel dik il-ħaġa. Dik importanti. Għalfejn. Ir-raġuni. Ġesu wkoll jurina l-importanza li meta nagħmlu t-tajjeb għalfejn qed tagħmlu. Biex tieħu l-proset mingħand in-nies jew biex tkun imbierek minn Alla. Ġesu
matul din il-priedka jala kull vjal possibbli għal mertu uman. Jurina kemm ma nistawx aħna nraġunaw palli kieku nistgħu niksbu mertu quddiem Alla. Matul din il-priedka meta taqra is-samrek iġġibek darek mal-ħajt u tajt ja bniedem miżerabbli li jien. Suppost nagħmel hekk, suppost nilħaq dal-livell u jien għadni ninsab fl-ewwel skaluna. Jekk dil-priedka meta taqra ma tħallix l-impressjoni allura qed taqra ħażin. Il għaliex Ġesu hawnhekk din il-priedka jurina fil-waqt li jurina kif għandna nġibu ruħna fis-saltna tiegħu fl-istess ħin tħalli l-midinbin dipendenti fuq ħaġa waħda biss, fuq il-grazzja ta' Alla. Fuq il-ħniena sovrana ta' Alla. Bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu fir-Rumani 3 illi aħna nafu li kull ħaġa li tgħid il-liġi tgħidha l dawk li huma taħt il-liġi biex kull fom jingħalaq u d-dinja kollha ssir ħatja quddiem Alla. Ikkonfrontati bil-liġi t'Alla, aħna nirrealizzaw kemm aħna ta' bilħaq ħatjin. Kemm aħna ta' bilħaq waqajna l-isfel mill-livell t'Alla. Għalhekk ħadd ma jkun ġustifikat quddiem Alla bl-emil tal-liġi. Għax bil-liġi jintaraf id-dnub. Mela matul dil-priedka ta' Ġesu se jtambar u jisħaq u jenfasizza il-liġi t'Alla. U fl-istess ħin qed jgħidilna illi bl-emil tal-liġi ħadd mhu ġustifikat. Ġesu hawnhekk qed jippridka dil-priedka lil dawk li huma diġà dix-xipli tiegħu. Il dawk li diġà jarfuh bħala il-Messija t'Alla. Infatti, Ġesu jikkonkludi imbagħad is-sejħa il-priedka tiegħu b'sejħa għal fidi vera, għalax kien jaf li fost dawk id-dixxipli tiegħu kien hemm ukoll il-folol tan-nies li resqu biex jisimgħuh. Mela għandek udjenza doppja, għandek id-dixxipli tiegħu imma wkoll qed jisimgħuh il-folol tan-nies. Ġesu jagħlaq dil-priedka b'sejħa għal fidi vera u salvazzjoni billi jibda biex jgħid itlu mill-bib id-dejjaq. Itlu mill-bib id-dejjaq. X'inhu għall-bib id-dejjaq ovvjament huwa hu nnifsu. Hu nnifsu. F'okkażjoni oħra jgħid jienu għall-bib jekk xi ħadd jidħol minni isalva u jidħol joħroġ u jsib il-mera. Fl-aħħar mill-aħħar Ġesu jipponta lejn innifsu bħala dak illi neħtieġuh urġentament biex insiru sewwa Alla. Ġesu jibda l-priedka tiegħu b'sett ta' għana sejħulhom il-beatitudnijiet. Għaliex għandek 8 sentenzi li kolli jibdew bil-kelma imberkin. Imberkin. Din il-8 sentenzi Ġesu jiddeskrivi id-dixxiplu kif għandu jkun. X'tip ta' karattru Ġesu irrid li jkollna. Aħna li nsejħulu s-sit u l-mgħallem tagħna. Il-beatitudnijiet ta' Kristu huma espożizzjoni konċiża fil-qosor qed jgħidilna il-bniedem il-bniedem li rrealizza min ta' bilħaq hu li huwa għadu t'Alla, tajjeb, u issa rikonċiljat miegħu kif għandu jkun. Kif għandu jimxi wkoll f'din id-dinja. Kif ikoll nsaqsik, li huwa l-karattru ideali għalik, kemm jekk ikollok tfittex ħabib biex tagħmilha miegħu li vera tik pjaċir. Xi tfittex fih tal-ħabib? Forsi li jkun baħbuh, li jkun komiku, jdaħqek, vera? Min minna jfittex ħabib illi jkun forsi daqsxejn imdejjaq, ħin kollu mdejjaq, ma fiex goż vera dak il-bniedem. Frattant Ġesu jgħid imberkin dawk li jibku issa għax għad jitqu. Il-valuri li jpoġġu qudiemna Ġesu bħala fuq qudiemnet, bħala l-priorità għal-karattru tagħna, id-dinja ħafna drabi ma tqishomx. Id-dinja tqis li inti tkun intelligenti, soċjevoli, popolari, vera? Għal Ġesu dawn l-affarijiet mhumiex daqstant importanti. X'differenza il-Ġesu x'jiddomanda minna għal dak li toffri d-dinja. Hawn nies kif jiddeskrivihom Ġesu bħala imbirka li għandhom ħajdu it-bissima t'Alla fuqhom. Li huma nies ta' bilħaq sħaħ, li huma sinjuri
fil-benefiċċji tal-grazzja divina ħafna drabi ma jaqblux mal-istandard tad-dinja. Infatti l-ewwel 3 beatitudnijiet huma beatitudnijiet pjuttost negattivi. Dak huma l-foqra fl-ispirtu, dak li jixeru, those who mourn, li huma mdejqa, li huma bħalli kieku vistużi. Imberkin il-mansweti. Id-dinja vera, id-dinja tapprezza l-manswetudni li tkun ġwejjed, li toqgħod għall-insulti u l-maltrattament ta' ħaddieħor. Frattan Ġesu jgħidilna mberkin il-ġwejdin. Għax dawn għattirtu l-art. Li tkun imbierek, l-idea ta' barka li tkun taħt il-barka talla, ovvjament mhijiex ġdida. Matul il-patt il-qadim insibu Salm 1 pereżempju li jibda mbierek il-bniedem li ma jimxix fil-parità żiena osjod fi għodu żebbliħa ma lax tiegħu jaf il-liġi tal-mulej. U lejlu nar jimmedita fuq il-liġi tiegħu. Naqraw ukoll imbierek il-bniedem li jibżam il-mulej, li jitaxxa ħafna bil-kmandamenti kollha tiegħu. Dan huwa l-bniedem imbierek. Salm 2 imberkin daw kollha li jistkennu fih. F'min? Taqra Salm tinduna li jistkennu fil-Messija. Fis-Sultan li Alla ħatar fuqna, Ġesu Kristu nnifsu. Li tkun imbierek hija aktar minn stat emozjonali. Mhux kwistjoni ta' kif tħossok, imma hija jerġa' aktar minn kuntentizza, hija il-benesseri spirituali li inti tkun sħiħ spiritualment u tgawdi l-approvazzjoni tagħha. Il-Alla jħares lejk u jieħu pjaċir bik. Il-vera barka allura tinsab f'karattru matur, karattru li jixbaħ lil tasidna Ġesu. Bil-beatitudnijiet Ġesu qed jgħidilna kif inhu nnifsu u kif irid li d-dixxipli tiegħu isiru bħalu. L-ewwel wieħed ma joċċalih però għax jgħidilna imberkin il-foqra fl-ispirtu. Il-priedka tiftaħ b'din is-sentenza li importantissimu illi nifhmuha. Imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom isaltet ismawiet. Hawnhekk għandna l-ċavetta għall-priedka kollha. Mhux biss għall-beatitudnijiet għall-priedka kollha. Imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom isaltet ismawiet. Jekk nifhmuha din u nemnuha ta' bilħaq nkunu qbadna t-triq tal-barka vera. Nkunu ħadna aktar minn biżżejjed illum. Il-beatitudni bażika u fondamentali. Mhux ta' bxejn illi Ġesu isemmija l-ewwel qabel kollox. L-ewwel qabel kollox. Meta jgħid imberkin il-foqra fl-ispirtu ma jfissirx ovvjament foqra materjalment. Dawk li m'għandhomx dar, jew m'għandhomx impjieg, li m'għandhomx flus il-bank, mhux fuq dawk in-nies qed jgħid Ġesu. Laqas qed jgħidlu ma foqra intellettwalment. Mhux qed jirreferi għal dak li huma nies ignoranti. Laqas għal dawk li jbatu b'opinjoni fqira dwar infushom. Lanqas dawk li jimxu b'umiltà falsa. Bħalli kieku ipenġu l-infushom bħala li mhuma xejn. Imberkin il-foqra fl-ispirtu. Fl-ispirtu. Dawk in-nies li huma konvinti illi spiritualment huma nies falluti. Huma nies falluti. Huma nies illi huma konxi tad-dejn tagħhom quddiem Alla. U tad-dejn mhuwiex dejn żgħir. Huwa dejn astronomiku. Dejn illi għalihom jafu li huwa impossibbli illi jiskontawh. Ġesu jirreferi għal dawn in-nies foqra fl-ispirtu illi tagħhom hija s-saltna smawiet. Mhux għal dawk illi jaħsbu illi huma aħjar ma' ħaddieħor. Il-Fariżew fis-storja ta' Ġesu meta mar fit-tempju, beda jiftaħar quddiem Alla kemm mhux bħal ħaddieħor. Vera, illi jsum darbtejn fil-ġimgħa, illi jagħti d-deċ fuq kull ma jaqla, illi mhux adulteri bħal bqija tan-nies. Dawn huma n-nies mimlin bihom fushom, illi jaħsbu li waslu,
Li jaħsbu li m'għandhomx bżonn l-għajnuna ta' ħaddieħor. Frattant Ġesu jgħid imberkin l-foqra, foqra fl-ispirtu. Anke l-idea ta' faqar tkexkixna. Niddejqu. Il-politiċi tagħna jagħmlu minn kollox biex inaqsu l-faqar vera, biex jollu l-istandard tal-ħajja. Il-kelma faqar iddejjaqna. Frattant Ġesu hawnhekk ipoġġija qudiemna biex nikkonsidrawha sew. U naraw naqblux ma dan ir-ritratt li qed jagħtina hu għax tagħhom jassaltna l-ismawiet. Tagħhom u mhux ta' ħaddieħor. Tagħhom u mhux ta' ħaddieħor. Il-foqra fl-ispirtu huma dawk in-nies konxi tal-miżerja u n-nuqqas f'ruhom. Ruhom imbeda minn Alla, m'għandhomx paċi ma' Alla, offendewh, jinsabu taħt il-kundanna tiegħu. Ġesu jgħid dawn in-nies huma mbierka. Għaliex għax din hija propjament il-bidu ta' ħajja spiritwali ġdida. John Brown jiddeskrivina l-aħjar x'jiġifieri tkun fqir fl-ispirtu. Isimgħu da xejn. Il-fqir fl-ispirtu jaf lilu nnifsu kemm huwa dipendenti għal kollox fuq il-mulej. Jaf li hu nnifsu bħala midneb bla skuża. Jaf li huwa kriminal u reazzjonarju kontra Alla. U allura ġustament ikkundannat. Jaf li m'għandux tama fih innifsu. Iżda jista' biss jappella għal ħniena sovrana t'Alla. Jaf li m'għandu ebda tjubija li bija jista' jersaq lejh il-ħallieq u l-mħallef tiegħu. Jaf li l-unika setqa li bija jista' jiftaħar hija dik miksuba bl-ubbidjenza u l-mewt tal-iben t'Alla. Jaf li kwalunkwe tajjeb, kwalunkwe qdusija u sewwa fis-sentimenti u l-karattru tiegħu huma dovuti totalment għall-influenza tal-ispirtu t'Alla fih. Iħoss li hu nnifsu trapp u rmiet. Ħati quddiem Alla l-ħaj. Dan huwa int? Il-għaliex jekk mhuwiex int is-saltna tal-Alla mhix tiegħek. Għadek barra minna, esklus minna, barrani għal ħajja t'Alla. Jridu nagħtu każ il-kelma awtorevoli ta' Ġesu. Ġesu jaf x'inhu jgħid, imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna l-ismawiet. Niltaqgħu ma' bniedem fqir fl-ispirtu fl-istess parabola illi semmejna aktar kmieni. Meta kien hemm dan il-pubblikan, pubblikani kellhom fama ħażina u kienu n-nies kienu jħarsu lihom bħala tradituri ta' pajjiżhom għax kienu jaħdmu għall-gvern Ruman. Jiġbru t-taxxi u sikwit jisolħu lin-nies, jiddomandaw minn għandhom aktar taxxi biex iżommu parti minn dawk il-flus fil-but tagħhom. Kienu ħallelin, briganti u tradituri. Frattant dan il-pubblikan li tara fit-tempju qas biss olla ħarsu l-sema. Imma ħabbat fuq sidru qal u Alla kun ħanin miegħi il-midneb. Kun propizzjuż, il-kelma propja, kun propizzjuż miegħi il-midneb. Għandi bżonn sakrifiċċju biex jitneħħa l-għada b'tiegħek minn fuqi. Jaf li huwa bniedem ikkundannat u li l-Alla qed sempliċement jappellalu għal miżerikordja tiegħu, għal ħniena tiegħu. Ġesu jgħid li dan ir-raġel niżel id-dar ġustifikat. Niżel id-dar ġustifikat, illiberat minn kull kundanna. Bir-raġun Ġesu jgħid imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna ta' smawiet. Nies bi bżonn spiritwali ovvju għalihom infushom, ħaddieħor jista' jarahom bħala nies okej, nies ċivili, nies edukati, però dawn nies foqra fl-ispirtu huma nies illi jafu fihom infushom illi mhumiex denji. Illi offendew il-Alla. Il-ħaqhom l-infern. Il-ħaqhom l-infern. Dawn it-tip ta' nies aktar faċilment jarfu mbagħad il-ħtieġa li jiddependu fuq il-ħniena t'Alla u mhux fuq tjubithom stess. Xi ħaġa illi l-profeti tal-antik saħqu fuqha din il-faqar fl-ispirtu. Iżajja pereżempju fil-ktieb tiegħu jgħid
Għax hekk jgħid dak li huwa għoli u merfuħ li jammar għal dejjem li jismu huwa qaddis. Jien nammar f'post għoli u qaddis. Iżda jien ma min qalbu mnikta u umli fl-ispirtu biex naħji ir-ruħ tal-umli u naħji il-qalb tal-imniktin. Alla juri favur, Alla jħares bi pjaċir lejn dawk li huma imnikta u umli fl-ispirtu. Jew foqra fl-ispirtu. Aktar tard fl-istess ktieb il-profeta jkompli jgħid. Għax dawn Alla titkellem fatti, dawn l-ħwejjeġ kollha għamlithom idi qed jirreferi għal kwieka fis-sema l-univers kollu. Dan l-ħwejjeġ kollha għamlithom idi. Hekk saru dan l-ħwejjeġ kollha jgħid il-mulej. Iżda lejn dan il-bniedem inħares. B'dan il-bniedem għandi pjaċir. Lejn l-umli u minn qalbu niedma u jitriet għal kelmti. Hemm huwa l-faqar fl-ispirtu. Li titriet għal kelma tal għax taf illi ma bdejtiex. Taf li nqast minna. Taf li għamilt fattik li joġbok skont il-kapriċċi tiegħek u skont il-passjonijiet tiegħek. U allura Alla huwa maqtuħ minnek u int maqtuħ minn Alla. Il-kwistjoni kollha tinġabar 50 diskors. Jekk totlek innifsek bħala sinjur spiritualment, allura inti fqir. Jekk totlek innifsek bħala sinjur illi inti fik innifsek tirraġuna kemm titlob, kemm tagħti karità, kemm tagħmel hekk, kemm taqra l-iskrittura u dal-affarijiet kollha. U ma tgħidx fuq in-nies u tipprova tgħin lil dak li jkun. U allura tgħid li għalfejn Alla m'għandux jaċċettani. Għalfejn Alla m'għandux jilqani fil-ġenna tiegħu. Jekk inti tirraġun hekk, inti fqir. Tinsab barra mis-saltna tal-Alla. Però jekk tikkonsidra li kien nifsek fqir, allura inti sinjur. Il-paradoss tas-saltna tal-Alla. Bir-raġun id-dinja ma tarafx il-Kristu, daqskemm Kristu jixhed kontra tagħha li d-dinja hija ħażina. Għandek żewġ realtajiet opposti għal xulxin. Li nistgħu nagħmlu biss li ngħidu onestament bħalma nkantaw f'dawn l-idejn xejn mhux se nġib li fnaqbad mas-salib. Hemm huwa l-faqar fl-ispirtu. Ħanersaq li Alla, x'ħarressaqlu bħalma ressaqlu Kajjin mill-frott tal-art, mill-ħidma tiegħu, mill-isforzi tiegħu. Le. F'dawn l-idejn xejn mhux se nġib li naqbad mas-salib. Bħalma qal Apostlu Pawlu ma jkun qatt li jiena niftaħar, la bja nnifsi, la b'xandi, la xi ksibt x'għamilt x'akkwistajt, ma jkun qatt li niftaħar. Ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Hemm huwa l-bniedem fqir fl-ispirtu, għax jaf li s-salvazzjoni hija barra minnu. Is-salvazzjoni tagħna inħadmet fuq il-Kalvarju, mhux jien naħdem għas-salvazzjoni tiegħi. Mija mogħtija lili b'xejn. Imma lil mogħtija lil dawk li jarfu il-faqar tagħhom, li jarfu id-dejn tagħhom. C.H. Spurgeon jgħid hekk ara. Tgħallem din lezzjoni. Tafdax fi Kristu għax indimt, imma għafda fi Kristu biex jagħtik l-indiema. Bħal kieku kollox ġej minn għandu. Tiġix għand Kristu għax għandek qalb maqsuma, iżda ersaq lejh biex jagħtik qalb maqsuma. Tirrokorrix għandu għax inti denju, imma aħrab għandu għax m'intix denju. Għalfejn għandi mmur għand Ġesu Kristu għax m'iniex denju. Ġesu li jilqa' l-pubblikanu l-midinbin vera u jiekol magħhom. Jekk jidhirlek li inti tajjeb, mela m'intix tajjeb. Jekk jidhirlek li inti tajjeb, mela m'intix tajjeb quddiem Alla. Pawlu l-Apostlu. Tajjeb, imqar fil-quċċata tal-appostolat tiegħu qal jiena nixtieq nagħmel Alla però nsib liġi oħra li topponija u kull darba infalli. Ja bniedem miżrabbli li jien min seħlisni mill-ġisem ta' dal-mewt. L-Apostlu Pawlu li fl-aħħar ta' ħajtu wasa biex jgħid li Ġesu Kristu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin li fosthom jien l-ewlieni.
l-ewlieni. Il-faqar fl-ispirtu. Jekk jidhirlek li inti tajjeb, jgħidilna Spurgeon, mela m'intix tajjeb. Dan huwa t-tagħlim Bibliku. Il-kwalifika tiegħek hija n-nuqqas ta' kwalifika tiegħek. Xi kwalifika għandek għall-ġenna? Idu nitgħallmu ngħidu sinċerament u onestament għandi kwalifika waħda għall-ġenna illi minix kwalifikat. Imma Ġesu kapaċi għamilni kwalifikat. Ġesu kapaċi li bissni bil-ġustizzja, bil-perfezzjoni, bis-sewa tiegħu. Mhux tabxejn Ġesu jsemmi dan il-prinċipju bħala l-ewwel wieħed. Imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna smawiet. Dawn in-nies huma diġà parteċipanti fir-renju ta' Kristu. Parteċipanti u sottomessi għar-renju ta' Alla f'din il-ħajja preżenti. Alla għandu n-nies kif huma magħrufa dan nies? Kif mhux nies li jonfqu li nfushom, mhux nies li ipoġġu nfushom fuq quddiem bħalli kieku arrani u misnix. Wara kemm inaħja ma' ħadd ieħor, imma nies falluti. Nies li tennew fir-rikkezzi ta' Kristu. Nies li jarfu li Kristu li huwa Sinjur maħba fina sar fqir biex bil-faqar tiegħu aħna nsiru Sinjuri. Id-disċipli ta' Ġesu, id-disċipli vera ta' Ġesu, mhumiex u li tid-dinja qed jippruvaw jilħqu l-ġenna. Huma wliet il-ġenna mexjin lejn il-belt nattiva tagħhom. Fejtlu f'saltna mħejja għalihom minn qabel it-tissis tad-dinja. Nafu illi Alla ipprepara wirt għalina, ippreparat minn qabel ma nħolqot id-dinja. Għaliex? Għax ra li ħankunu tajbin? Le. Għax ra li ħankunu reċipjenti tal-ħnina tiegħu. L-Ispirtu ta' Alla jibda biex jirbaħna għal Ġesu Kristu billi jikkonvinċina b'xiex. Jikkonvinċina bid-dnub tagħna. Jikkonvinċina bil-ħmieġ morali tagħna, bil-falliment tagħna. Mhux ħaġeb illi Ġesu il dawn nies jiddeskrivihom bħala mberkin. Għax meta narfu l-istat ta' mewt spiritwali tagħna, imbagħad Alla jkun kapaċi jaħdem fina it-twelid mill-ġdid. Datina dik il-qawwa, dik il-ħajja ġdida li ma nistgħux u lanqas kapaċi naħdmuha fina nfusna. Imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom is-saltna smawiet. Inti wieħed minn dawn il-berkin? Illum rridu nagħmlu daqsxejn assessment tagħna nfusna u niddeċiedu aħniex ta' bilħaq foqra fl-ispirtu. Gwaj għalina li nkunu sirna reliġjużi u nkunu tħallatna ma' Knisja Evanġelika u nkunu għexna f'dat tip ta' ambjent u qalbna tkun għada il-bogħod minn Alla. Alla jfittex minna l-ewwel nett foqra biex jimlina hu, biex jagħnina hu. U jalla l-kol kemm aħna nkunu f'dak l-istat imbierek.